F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Ġabdejna l-konverzazzjoni kejn għaliex il-fondazzjoni, il-Responsible Gaming Foundation, ma taqafx, ġifieri as-such il-ħinijiet tagħkom huma anke naħseb in-nies meta jkollhom bżonn ċertu għajnuniet mhumiex speċi ta' jgħidu ħara ħanċempel nistenna l-uffiċċju jiftaħ vera intom immaġina li tridu tkunu dejjem lesti biex taraw x'inhi s-sitwazzjoni. Bħal kull vizzju, il-vizzju m'għandux la ħin u lanqas data. Jiġu okkażjonijiet fejn persuna tkun aktar predisposta biex tilab attivitajiet sportivi, kulturali, mużikali, politiċi, min se jerbaħ fuq min. Imma le ma tistax tgħid li l-vizzju tal-lob tal-azzard għandu staġun partikolari fejn persisti fuq l-individu. Għalhekk tajjeb li nkunu hemm għall-persuna biex nisimgħu il-karba kif jgħid l-Ingliż around the clock. Hemm xi riċerka li turi hekk hux l-irġiel jew n-nisa li huma l-iktar. Yes. L-aħħar riċerka li wettqet il-fondazzjoni l responsabbli tmur lura l-2022 u iva. L-irġiel huma aktar nerġa' ngħid predisposti biex jirriskjaw flushom għal dik il-famuża rebħa. Mhux nisa m'hemmx, imma irġiel tista' tgħid huma aktar huma fil-maġġor parti. Il-biċċa tax-xogħol li isni bħalli bdejta fl-introduzzjoni ħafna drabi dak li jkun mhux se jirrealizza li għandu l-vizzju għaliex naħseb aħna f'kollox. Issa aħna llum miegħek nitkellmu dwar il-game dwar il-logħob. Il-biċċa tax-xogħol li kwalinkwa ħaġa nagħmlu se hekk għax nikludu frejna, jekk għax nħossnu ħadd isna id-dum biex tammetti illi persuna għandha l-vizzju. Meta jkollok vizzju jfisser li inti qiegħed tatwa attività b'mod rikorrenti għal ammont ta' xhur mingħajr waqfien. Jekk hux shopping, jekk hux ikel, jekk hux delizzju bħal-lob tal-azzard, jekk hux attivitajiet li jinkorporaw aktar riskju bħal alkohol evidenti fuq il-fiżiċilità tal-bniedem, xommi riħa tal-alkohol, ħirġa mill-ħalli u inkella tara persuna jitbiet minħabba in-nuqqas ta' droga. Il-vizzju tal-lob tal-azzard huwa kemm xejn antipatku fis-sens li kif qed tgħid tajjeb ħafna inti stess il-persuna kapaċi aktar taħbih. Allura il-persuni tal-madwar, il-maħbubin, aktar diffiċli jirrealizzaw li il-maħbub tagħhom għaddej minn saram. Normalment kull vizzju ta' at the end of the day jafas il-but tal-persuna imma il-lob tal-azzard peress li innately ġo fih għandek ir-riskju monetarju. Allura il-norma hi li once li persuna jiġi daru mal-ħajt finanzjarjament jipprova forsi b'daqsxejn gideb jew b'ħafna gideb jinnega l-attività u saffrattant jitlob l-għajnuna finanzjarja lill-membri tal-familja li jiena dejjem nisħaq li s-soluzzjoni mhix li inti tagħti l-flus lill-persuna jekk il-persuna jiġi miċħud mill-membri tal-familja sfortunatament joħroġ fuq barra mid-dar u isaqsi għall-flus l-ħbieb tiegħu. Sfortunatament naslu sal-punt li persuna saqsi l-flus għall-flus lill-stranġieri skonoxxuti. Hemmhekk ikollok imbagħad l-abbuż ieħor u xejn. Allura inti hemmhekk imbagħad għandek il-pjaga soċjali tal-użura ġifieri. Importanti immens Stef li jekk persuna għandha id-delizzju tal-lob tal-azzard li nerġa' ngħid dejjem nisħaq
li hemm ħafna nies hemm barra li jilagħbu flushom imma jilagħbu b'kontroll. Jekk hux is-soċjalizzazzjoni tat-tombla. Fl-anzjani, eżempju. Jew inkella persuna tmur is-sibħin biex tmur il-kazino fil-weekend. Tiltaqa' man-nies, tieħu pjaċir, tżomm mal-budget and that's it. Sfortunatament kif dejjem ngħid li kif persuna taqbes l-istadju tar-responsabbiltà u tirriskja taqbes that fine line tar-riskju hemmhekk jibdew il-problemi. U sfortunatament persuna jinħoloq ġo fiha sens fals ta' konfidenza. Ħanġib eżempju, persuna terbaħ, tieħu pjaċir b'dik ir-rebħa, kapaċi terbaħ mal-ewwel darba li lagħbet, nisimgħu b'każijiet. Mort nilgħab l-ewwel darba u rbaħt. Imbagħad jinħoloq dak nerġa' ngħid sens fals ta' konfidenza li il-persuna minn għalija li ma t-tieni ċans ħa terġa' terbaħ, ma ġara xejn, ma t-tielet ċans, ma raba' ċans. Nerġa' nipprova. Titlef ammonti kbar ta' flus u il-kilba għal dik ir-rebħa stef biex terġa' ġġib lura il-flus kollha li inti tlift. Allura hemmhekk il-kilba tissupera l-motorità kif ngħidu. Barra sens fals ta' konfidenza li jwassal għal rikorrenza fil-logħob għandek ukoll l-alienazzjoni persuna jiġi aljenat quite easily mid-dinja reali, mid-dinja tax-xogħol, mill-familja, mill-maħbubin, mit-tfal. Da kollu għal dik il-famuża rebħa kbira, nerġa' ngħid. Għandi kurzita kejn. Jien nemmen illi persuna tipprova tilab, issa jekkux kazino, jekkux fuq l-idejn, jekkux forsi affarijiet iktar tradizzjonali li ħamdorin bihom. Iktar meta tkun batuta. Ġifieri iktar kemm inti tkun batuta, iktar kemm isu bl-Ingliż jgħidu trying to make ends meet u ssiba diffiċli, iktar tipprova tagħmilhom dal-affarijiet għax inti se jkollok dik il-ħolma illi jien ħanerbaħhom jekk hemm ammont ta' flus. Filwaqt li meta persuna tiġi komda fil-flus ma tibqax daqshekk dik il-bżonn. Għandi teorija tajba jew fit-tajta jiena. Le, sfortunatament konna każijiet fejn jintilfu intrapriżi pereżempju. Ikunu kumpanija, ikun your business person. Yes, tkun kumpanija tal-familja, tinġib eżempju, u tintilef fuq l-lob tal-azzard. Jintilfu ħwienet, jintilfu ristoranti. Qed nimmaġinak titkellem fuq xi film ikraħ u hija realtà. Iva, hija realtà. Qed insemmi intrapriżi ta' valur monetarju. Imma naħseb jiena l-aktar ħaġa prezzjuża li tintilef f'tali ċirkostanzi hija il-rabta familjari. Li inti t-tfal tiegħek ma jibqgħux jafdawk, tibda toħroġ ta' giddieb mal-familja tiegħek stess. Ħatmu ta' wara l-muntanji stef kulħadd bniedem tad-demm u l-laħam. U kulħadd jiżbalja. Illum għadha pitada żbaljajt jiena mbagħad żbaljajt inti. Ikun hemm min jiżbalja darba tnejn tlieta u jirkupra l-iżball, ikun hemm min idum biex jammetti li jinsab vizzju. Min jismani l-ewwel darba jgħid kif jista' jkun tkun għaddej minn saran finanzjarju ma jkollokx fuq xiex taħlef flus u tibqa' ma tammettix iva. Ikun hemm min jibqa' ma jammettix u saħansitra mhux talli ma jammettix li għandu vizzju imma ma jkunx irid ifittex support. Dik għax inti denial. U aħna rridu nżommu f'moħħna meta inti tkun fuq dik il-mejda tal-logħob u biss il-budget jiena dejjem ngħid taħsibx fik innifsek biss, aħseb fil-familjari tiegħek. Stef ikun hemm każijiet oħrajn fejn persuna jkollha jgħidula
predispożizzjoni psikoloġika għal vizzju. Li iva tkun aktar sensittiva minn oħrajn biex taqa' vizzju. Tajjeb li ngħid li persuna li tiġi ddikjarata li għandha vizzju patoloġiku li l-ħin kollu tilab, il-ħin kollu tonfoq, trid tkun iċċertifikata b'mod mediku, ġifieri aħna noffru il-servizz ta' esklużjoni. Wieħed mis-servizzi li aħna noffru. Importanti li biex persuna teskludi li l nifisha minn ħwienet tal-lob, casinos, you name them. Importanti li tippreżentalna ċertifikat li she's being declared as pathological. Efem, jiena naqbel ħafna ma dan il-ġest, però rridu nkunu realistiċi li l-lum jekk ma tirrekorrix, kazino jekk ma tirrekorrix biex l-lum online u dal-affarijiet ma tistawx tikkontrollaw kollox. Ġejta li int illum il-ġurnata għamilna dik il-qabża żgħira kemm żgħira, kbira kemm kbira, imma qegħdin ngħinu lill-klijenti tagħna biex jeskludu lilhom infushom minn websites ta' operaturi tal-lob online. Għandkom ukoll dik il-possibilità. Jiġifieri min jixtieq aħna għalhekk nitkellmu ftit ma' kien rari niltaqgħu vera darba f'xahar biss, però il-messaġġ qiegħed hemmhekk loud and clear. Min taħsbu li jista' għandu din il-problema, min taħsbu li jista' forsi jigwadanja minn ftit gwida jew għajnuna għandkom in-numru 1777 mhix ċajta, hija xi ħaġa li persuna tista' titfarra kompletament għax il-finanzi għandna ngħidu bla flus la tanaqqasbus biex tax-xogħol li il-flus għalkemm mhumiex kollox mingħajrhom titkisser persuna x'ħadd ħossa mbagħad li ovvjament ġifieri jekk taraw xi ħadd f'dis sitwazzjoni itolbu l-għajnuna raw kif tistgħu tieħdu parir mill-fondazzjoni għax naf li qegħdin hemmhekk, naf li taħdmu ħafna siwi, kejn ovvjament inti qed tirrappreżenta tim ta' nies, tim ta' nies għandek diversi, ġifiri pjuttost holistika l-ħaġa. Ġifiri naħseb inħallu fidejk biex tkompli tagħmel il-ġid. Vera? Nippruvaw bl-aħjar mod li nistgħu. Nsellimlek. U grazzi. Nsellimlek ukoll. Meta nitkellmu fuq hekk, nibda noqgħod naħseb, nibda ngħid mamma mija u l-ħajja kif taf tieħdok u għax forsi tiġik f'żmien ħadd m'għandu jgħid mhux jien. Ma tafx li ma situazzjoni persuna tkun biex taqa'. Jiena naħseb li l-aktar ħaġa importanti fil-ħajja li qegħdin ngħixu llum li persuna jżomm il-kontroll f'kull ħaġa li jagħmel, ikun responsabbli f'kull ħaġa li jwettaq f'ħajtu. Proset. Jalla, f'kollox. Nsellim lek kejn. Grazzi kbira. Grazzi lilek.